Nixtieqilkom il-koll għodwa tajba sir nagħtu bidu biex nfaħħu Alla permezz tas-salmi. Illum huwa l-erba' tat-tieni ġimgħa tar-Randan sir nitolbu flimkien l-invitatorju u t-tifħir ta' sbieħ il-jum. Mulej iftaħ li xoftejja. Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew naduraw. Flimkien Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew naduraw. Ejjew ħanfaħru bilena il-mulej ħanajtu bil-ferħ lil-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew naduraw. Għax Alla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidej huma l-qijan tal-art, tiegħu huma l-qċaċet tal-għoljiet, tiegħu il-baħar għax huwa għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew naduraw. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu arku btejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'merbaħ, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmerlu dan in-nisel u jenet qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Xemx divina tal-ġustizzja, int witrot jum ġdejt fuq artna, keċċiswiet u dlam ta' moħna, reġġa d-dawl għal ħidma xirqa. Bħalma tajtna żmien it-tajjeb imla wkoll bl-indiem għal qalbna biex tjubitek lejk iddawwar lil ħatjin li ħnientek tader. Minnek nistennew il-grazzja biex b'takkis mill-qoħ minn rajna nifdu d-dejn li bieħ tabbejna bil-waqat u l-ħażen tagħna. Għali xrisa il-jum tiegħek li fih int seġġeddet kollox u nixtiequ nħejju ruħna għal ferħ kbir tas-saltna tiegħek. Lilek Trinità ħanina bwiċċna fl-art il-koll inqimu ġeddet fina l-qalbna nidma biex nannulek għanja ġdida. Amen. Qaddisa triqtek u Alla li ma Alla u kbir bħal Alla tagħna. Bleħen qawwi l-Alla insejjaħ l-Alla biex jismani. Fid-dieqa tiegħi lil Sidi nfittex ma nejjiex bil-lejl nerfa' idi u nitlob ma tridx taf faraġġ qalbi. Tistgħu toqgħodu bil-qiegħda. Niftakar falla u nitniet jiena u naħseb tinfena qalbi. Inżomm miftuħa xfara għajnejja jiena mħawwat u ma nistax nitkellem. Naħseb fi żmien li moddi niftakar fi snin ta' qabel. Bil-lejl nitħaddet f'qalbi naħseb u nixtar ġewwa fija. Tgħid għal dejjem se jwarrabna siedna, mhux se jibqa' jurina mħabtu. Waqfet għal dejjem it-tieba tiegħu mhux se jibqa' jżomm kelmtu minn nisel għal ieħor. Nesa Alla juri ħnina magħna jew ħeba ħnientu fil-għadab tiegħu. Ikolli ngħid dan hu l-għali tiegħi li Alla l-għoli biddel emejl lemintu. Imbagħad niftakar fehmilek mulej, naħseb fl-ġubijiet li għamilt fl-imoddi. Naħseb kull ma int għamilt, nixtar l-emejjel kbar tiegħek. Qaddisa triqtek u Alla li ma Alla u kbir bħal Alla tagħna. Int Alla li tagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb li turi qawwietek fost il-popli. Bidrijek fdejt il-poplu tiegħek
uliet ta' Ġakob u ta' Giuseppi, rawk l-mijiet u Alla, rawk l-mijiet u twerru u saqiħ il-baħar trijet. misħab nizlet ix-xita, wismewiet tredu, leħ ma' kullimkien il-beraq tijek. Il-ħsejjes tarra tijek waħda f'waħda, il-beraq dawwa l-dinja tredet u teżżet l-art. Triqtek fuq il-bahar, fuq l-ibħra l-gbar il-mixja tijek, u ħadd ma jsibhom il-passi tijek. Mexxejt bħal merħla l-poplu tijek, bejt Mose u Aaron. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Flimkien qaddisa triqtek u Alla, li ma' Alla u kbir bħal Alla tagħna. Qalbi tifraħ fil-mulej li jbaxxi kif ukoll ijolli. Qalbi tifraħ fil-mulej bis-saħħa tiegħu jintrefa' ġieħi. Jien niddieħak bl-edewwa tiegħi għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek. Ħadd muqaddis bħal mulej, ma hemm ħadd ieħor ħliefek, ma hemmx blata bħal Alla tagħna. Toqgħodux titkabbru iżjed bi kliemkom, kliem kburi ma joħroġ iżjed minn fomkom. Għax il-mulej u Alla li kollox jaraf u jqis l-emejjel tal-bniedem. Il-qaws tal-qawwijin tkisser u tħażmu bil-ħila id-dajfejn. Min kellu bix-xeba mar jaħdem għal ħobżu, imma l-imġewwaħ ma baqax jitħabat. Il-mara bla tfal wildet seba' u l-om ta' bosta uliet tilfet saħħita. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti il-ħajja, iniżżer fart l-imwiet u jitella minna. Il-mulej ifaqqar u jani, ibaxxi u jolli wkoll. Iqajjem mit-trab lill-imsejken u jerfa' lill-fqir mill-miżbla. Biex mal-kbarati qiegħdhom u jagħtihom posta ġieħ. Għax tal-mulej huma l-kolonni tal-art fuqhom u qiegħed id-dinja. Huwa jħares il-mixi ta' ħbiebu, imma l-ħżiena fid-dlam jinqerdu, għax mhux bħiltu li l-bniedem jitqawwa. Il-mulej werwer lil min jieħodha miegħu u fuqu mis-sema irijiet. Il-mulej jagħmel ħaq mill-art kollha, jagħti s-seta lis-sultan tiegħu, jolli u qawwi lill-midluk tiegħu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Qalbi tifraħ fil-mulej li jbaxxi kif ukoll jolli. Tifraħ l-art quddiem il-mulej is-sultan. Il-mulej jisaltan, ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer. Sħab u dlam hemm madwaru, is-sewwa u l-ħaq is-sisien tat-tron tiegħu. In-nar jimxi quddiemi u jeqret madwaru l-edewwa tiegħu. Il-beraq tiegħu idawwa lid-dinja, tara dan l-art u titrijet. Bħax-xama idubu il-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sejt tal-art kollha. Ixandru s-smewwiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Jinfixlu dawk kollha li jqimu l-idoli u jiftaħru bix-bijat firħa tagħhom quddiemu jinxteħtu għall-lat kollha. Tisma' dan u tifraħ Sion, jaqbżu bil-ferħ li bliet ta' Ġuda minħabba l-ġustizzja tiegħek mulej. Għax int mulej, inti l-oli, il-fuq mill-art kollha, ola ħafna mill-allat. Iħobb il-mulej lil min jobot il-ħażen, iħares il-ħajja ta' ħbiebu, jeħlishom min idejn il-ħżiena. Ifeċ id-dawl fuq il-ġust u lena għal qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Tifraħ l-art quddiem il-mulej is-sultan. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju.
Min fost il-popli kollha li jinsabu fuq wiċċ l-art, lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu għax ħabkom u għax ried iżomm il-ħalfa li ħalef lil missirijietkom. Kien għalhekk li l-mulej bejt qawwija ħariġkom u fdiekom minn dar il-jasar, minn id il-farawn, is-sultan tal-Eġittu. Għaraf mela li l-mulej Alla tiegħek u Alla il-fidejl li jżomm għal elf nisel il-patt u t-tieba tiegħu ma' ħbiebu u ma' dawk li jħarsu il-kmandamenti tiegħu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Ibedni minn kull qer. Mix-xibka tan-nassab. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Nqumu bil-wifqa. Bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Namlu s-sinjal tas-salib. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġej jżur u jifdi il-poplu tiegħu. Flimkien waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imod b'fomm il-profeti għad-desin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt għaddejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missierna li jagħtina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubijietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batilna mill-oli iżjara tax-xemx tiela. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien Bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Alla l-Missier sawwab l-Ispirtu Santu fi qlubna biex bil-ħidma tiegħu isaffina u jwettaqna fl-imħabba. Niżżuħħajr u fiċ-ċokon tagħna nitolbuh. Għatina mulej l-Ispirtu għaddejs tiegħek. Għamel li kull ġid li jiġina inkunu nafuh lilek bratt ta' ħajr. U li nilqgħu wkoll is-slalib tagħna bis-sabar. Għallimna nagħtu xhieda ta' imħabba mhux fil-ħwejjeġ il-kbar biss. Imma wis iżjed ukoll fiċ-ċirkustanzi ordinarji ta' kuljum. Enna niċċaħdu minn kull ma huwa żejjed għalina. Biex aħna ngħinu lil ħutna fil-bżonn. Int bil-magħmudija tajtna l-ħajja fil-ġisem ta' ibnek. Jieqaf magħna ħanġorru l-mewt tiegħu f'ġisimna. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna, partikolarment nresqu t-talba għal paċi bejn l-Ukranja u r-Russja. Niġbru dawn it-talbiet billi naqduhom fit-talba li Marjatina is-Salvatur tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek. Tiġi salvatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la taħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħares mulej lill-familja tiegħek u żomm sħiħ fija it-tagħlim li hija tikseb l-emejjel tajba tagħha. Ibqa' ferraħa bil-għajnuna tiegħek sa ma twassala fil-għena tas-sema
bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirku lil mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Takar fina mulej għalix tlifna, id-dawlet tiegħek bil-faraġ tal-qlub. Henna lina u f'jismek eħlisna, mil-sarat li ġarrabna Tħallasni xomulej fuq li moddin, salħtiħa tawlidek dajfin, dafna midbajja taruna, sabiex nejxu għal dejjem safin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Ruħ Ġorġ, Marija u Lina Galja. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-mistej qaddisa. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina l-ħniena u l-imħabba tiegħu, mulej ħniena. Int ftaħt idejk biex taħfer lil-kull midneb, Kristu ħniena. Mulej, int ir-raj tajjeb li terfa fuq spallejk in-naġa l-mitlufa. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares mulej lill-familja tiegħek u żomm sħiħ fija t-tagħlim li hija tikseb l-emejjel tajba tagħha. Ibqa' farraġa bil-għajnuna tiegħek sa ma twassala fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb tal-profeta Ġeremija. L-edewwa tal-profeta qalu, ejjew nonżbu nazba lil Ġeremija għax il-liġi ma toqgħodx lill-qassis, lanqas il-għaqal lill-erf jew il-kelma lill-profeta. Ejjew noqtluh bil-sinna u ma nagħtux aktar każ ta' kliemu. Għatini widen mulej, isma' kliem dawk li huma kontrija, jaqgħu il-ġid jitħallas bid-deni, għax huma ħafru ħofra għal ħajti. Ftakar kif jien waqaft qudiemhom biex nitkellem għal ġid tagħhom biex twarrab il-korla tiegħek minn fuqhom. Il-kelma tal-mulej. Mulej fit-tiba tiegħek eħlisni. Oħroġni mix-xibka li ħbew għalija għax int il-qawwa tiegħi, fidejk jien nerħi ruħi, int teħlisni mulej Alla tas-sewwa. Mulej fit-tiba tiegħek eħlisni. Asmajt l-għajdut tal-kotra fuqi, biża ma kullimkien madwari, jiftemu bejnietom kontrija, jonżbuni biex jaħduli ħajti.
mulej fit-tieba tiegħek eħlisni. Imma jien fik nittama mulej, jien ngħidlek Alla tiegħi int, fidejk hi xortija, eħlisni minit l-dewwa, minit dawk li jaħduha kontrija. Gloria u tifħir li Kristu, gloria u tifħir li Kristu. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Gloria u tifħir li Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien huwa għotila lejn Ġerusalem fit-triq Ġesu sejjaħ l-12 waħidhom madwaru u qalilhom: Araw, issa aħna tilejn Ġerusalem u bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-qassisin il-kbar u l-kittieba u dawn jaqtawilu għal-mewt, jerħuh fil-ġejn il-pagani, jiddieħku bih, jagħtuh is-swat, isalbuh u fit-tielet jum iqum. Imbagħad resqet lejh ommu lied Zebedew flimkien ma' wlieda u nxteħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid? Staqsija. U hi qaltlu: Ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xellowk tas-saltna. U Ġesu wieġeb: Ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se jkolli nixrob jien? Qalulu: Għandna. Qalilhom: Il-kalċi tiegħi tixorbu iva, imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew ix-xellowk tiegħi din mhijiex ħaġa li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom hija mħejjija minn missieri. Il-10 l-oħra, meta semgħu dan, inkurlaw għaż-żewġ taħwa, imma Ġesu sejħilhom u qalilhom: Tafu intom, fost il-pagani, il-kapijiet qegħdin biex jikmandawhom u l-gbarat biex ħadmu fuqhom is-seta. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun il-kbir fostkom għandu jkun qaddejtakom, u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun l-irsir tagħkom. Hekk ukoll bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Il-kelma tal-mulej. Il-bastun tal-lum, kif qed dilkom, il-bastun huma l-kelmiet tas-salm li l-liturġija tatina biex fuqhom nistrieħu matul dan il-jum u li tajjeb li mhux biss irripetejnihom dalgħodu waqt din il-quddiesa, imma nerġgħu nirripetuhom spiss matul din il-ġurnata. Anke fil-mumenti tax-xogħol tagħkom, anke fid-dar. U xitlabnieh il-mulej? Mulej, fit-tieba tiegħek eħlisni. U forsi hawnhekk tajjeb nistaqsu: imma min xiex nitolbuh jeħlisna il-mulej? Forsi aħna faċli għalina l-ewwel ħaġa li nitolbu il-mulej jeħlisna huwa mill-mart, mill-inkwiet. Però il-Vanġelu tal-lum jitlobna xi ħaġa, jurina xi ħaġa dak li qal lill-Apostli. L-mulej nitolbuh fuq kollox jeħlisna mill-egoiżmu tagħna. Fil-Vanġelu Ġesu l-ewwel qabel kollox qegħdin naraw din l-omm bħala xi ħaġa naturali li titlob li julieda jkunu kemm jista' jkun qrib il-mulej fuq minn ta' quddiem. Imma mbagħad il-mulej jgħidilha u ċaqru tont u jdur fuq l-oħrajn u
u jgħidilhom araw ftit. Il-pagani, il-kapijiet qegħdin hemm biex jikmandaw. Il-gbarat qegħdin hemm biex iħadmu s-seta tagħhom. Biżżejjed naraw din il-bluwa ta' gwerra li qegħdin ngħixu. Le, nitolbu għal il-mulej illum. Li l-ewwel qabel kollox jeħlisna għax dan huwa l-akbar għadu. Dan huwa l-akbar inkwiet li jiena u int nista' nġarrab f'ħajti. Huwa ferm aktar jibes mill-mart, ferm aktar jibes minn qtieħ il-qalb, l-egoiżmu tiegħi. Tarawhom anke fil-morda, nagħtikom eżempju. Għaliex tara ċertu morda pereżempju, imsiken malu ejn fihom infushom, imbagħad tara oħrajn anke fl-istess mart tagħhom, meta titkellem magħhom jgħidulek imma kemm hawn min huwa għar minni. Jien qed noffri din id-dibatija, qed nipprova nagħti sens il dak li għaddej ħajti minnu. Ejwa eżies sejjew nitolbuh il-mulej. Mulej, eħlisna fit-tieba tiegħek. Mulej, eħlisni fit-tieba tiegħek mill-egoiżmu tiegħi. Mulej, tħalli ngħix qatt li qudiem il-problemi, qudiem il-qtieħ il-qalb, qudiem il-mart, qudiem lejja ninala fija nnifsi. Urini wiċċek, mulej. U għalhekk irrepituha llum matul din il-ġurnata. Mulej, eħlisni fit-tieba tiegħek. Ħuti eżies, Ġesu Kristu ġie fid-dinja biex jagħti ħajtu b'fidwa għalina l-koll. Nitolbuh u ngħidulu għalhekk mulej salva lill-mifdijien tiegħek. Mulej salva lill-mifdijien tiegħek. Għall-komunitajiet insara biex iqisu bħala privileġġ id-don li jaqdu lill-foqra ta' żminijietna nitolbu. Għal dawk kollha li huma akkużati, kundannati, torturati inġustament f'pajjiżi biex id-drittijiet tal-bnedmin ma jiġux disprezzati iżda imħarsa nitolbu. Nitolbuk mulej biex tagħti il-paċi il-pajjiżi martorjati mill-gwerra l-Ukranja. Għamel li jinsab soluzzjoni ta' ftehim bejn l-Ukranja u r-Russja. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex aħna wkoll nitalmu nieħdu l-aħħar post. Ma nħallux l-egoiżmu u mmexxina imma nkunu nies li kapaċi niftħu ħajsitna fuq xulxin. Nitolbu. Nitolbuk mulej Ġesu biex il-vjaġġ li sejjer jagħmel il-Papa Franġisku fostna iħalli iqajjimna fil-fidi tagħna jsaħħaħna u fuq kollox jenna nkunu konxi ta' dbatija ta' ħaddieħor. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk mulej tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda, id-den lit-tobba, kif ukoll il-dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Mulej Alla tagħna, ilqa' dawn it-talbit tagħna u ibqa' dejjem magħna. Atina l-għajnuna tiegħek int li s-salvazzjoni tagħna. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Hennalina mulej, hennalina, hennalina mulej, hennalina. Nek mulej nollu lub na jismana,
li xfiki tamajna finike. Enna lina mulej, enna lina. Sobenin midnubit tali moti, titolbuk trott il-mafra tal-sara. Enna lina mulej, enna lina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn il-vittma li sejrin nofrulek u għal-qima li qegħdin nagħtu urina t-tieba tiegħek ħajkolna mill-irbit ta' dnubietna bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inti ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb. Ħalli jekk aħna midinbin narfu nrażnu fina id-drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja tal-att tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tal-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom
infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu biex il-mulej fit-tieba tiegħu jeħlisna mill-egoizmu tagħna. Jew nitolbu ħalli salt nagħtu li hija saltna ta' imħabba lil kulħadd, saltna ta' ħnina għal kulħadd tkun tassew fina u madwarna. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrej iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Għatqarbin nitilaw dejjem fil-lira waħda u nersqu lejn l-oqrob saċerdot. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma tal-bi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi minni kitħa għal dnubieti wiskefni. Henna li, ja henna lina, o Ġesu, skur għadman zini, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jinarrit. Twissite kolla meħabba, bahar diha ta' kull ġid, taħt riġlejjar tisfal kiku ma konċ tiegħi tissit. Henna li, ja henna liha, o Ġesu, skur għadman zid, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jinarrit. Lilek għajn talena
jasra bisil fruha flok tjubitek in ġarrab. Henna lija, o Ġesu, zgur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Alla tiegħi jien sammartek qalb wiskif rama salib. Waqt li inti ħajti sommi qalbek bozzat ħabib. Henna lija, o Ġesu, zgur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna dan is-sagrament imqaddes bħala ran tal-ħajja ta' dejjem. Għamel li ju ikun għajnuna għalina u għas-salvazzjoni tagħna bi Kristus jedna. Kien poġġu taħt il-ħarsien tomna Marija, il-morda tagħna fl-istess ħin inkomplu nitolbu għal paċi u għalhekk ngħidu flimkien. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nfakkarkom li issa dritt wara l-quddiesa ikollna it-tieni meditazzjoni għal dan iż-żmien tar-Randan. Nħeġġiġkom biex nsibu dawn il-mumenti ħalli nisimgħu tassew il-kelma talla, għaliex hija l-kelma talla li tagħtina l-ħajja li jiddawwal anke ħajjitna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej, nroddu ħajr. Madonna ta' Pinu, metana l-Maltin, għafdarek ġejnaħna, għaxin il-qana. Madonna ta' Pinu, u d-dimek herqana, ġejnaħna nitolbu biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Atina l-grazzja mulej li nkomplu din il-mixja tal-eżerċizzi mqazza biex aħna dejjem narfu l-imħabba tiegħek li inti ħejjejt għalina u kif din turija b'mod misterjuż imma kollu dawl fl-istorja tal-ħajja tagħna ta' kuljum fejn inti timxi magħna u takkumpanjana biex twassalna għall-ogħla mħabba tiegħek fik. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. L-aħħar darba tkellimna fuq ix-xeb, fuq is-sintonija, fuq l-armonija bejn l-episodju tal-Annunċazzjoni, Marija mottija bid-dell tal-imħabba ta' Alla li jistrieħ fuqha, tal-preżenza li tikber fija. U Ġesu li jidħol fis-sija ta' dlam fuq kif permezz tar-rebħa ta' dan id-dlam, kif permezz tas-salib aħna bħal Marija ħenjin għax ksibna id-duwa biex bħala nkunu ħienja. U kif għaliex aħna ħenjin, aħna nistgħu nimxu ta' ħenjin u nagħmlu l-opri tal-ħniena li dawn jingħatawna bi grazzja minn Alla biex aħna neżerċitaw dik l-istess imħabba li aħna rċivejna u biex hekk inkunu sinjal ta' dik l-istess preżenza li qed takkumpanjana u takkumpanja l-oħrajn. Għalhekk għarafna kif biex tgħix il-kmandament tal-imħabba li tħobb lill-Alla u lil-għajrek bħalek innifsek. L-ewwel trid taraf lilek innifsek bħala l-maħbub. Trid taraf lilek innifsek bħala l-maħbuba ta' Alla. Għax huwa biss meta aħna narfu li aħna maħbubin, aħna qegħdin nitalmu il-lingwaġġ ta' xi ġifieri tħobb. Qegħdin nitalmu xi ġifieri l-lingwaġġ tas-sakrifiċċju li tingħata għall-oħrajn mingħajr ma tonqos iżda tiżdied dik l-imħabba. Għaliex? Għax qed tagħmilha frott ta' dik l-istess imħabba infinita u mhux frott l-isforz tiegħek, l-isforz tagħna. Imma kif niġu konxji illum ħanistaqsu li aħna maħbubin, li aħna l-maħbubin ta' Alla? Kif niġu konxji ta' dan? Aħna niġu konxji li Alla jħobbna, li Alla qiegħed magħna, li l-preżenza tiegħu qed tikber fina jekk aħna nikbru fit-talb. It-talb jagħmilna konxji u t-talb ikabbar il-preżenza ta' Alla fina. Aħna naraw hekk fil-Vanġeli, naraw il-Ġesu bħala persuna li titlob. Però li jitlob b'ċertu mod jgħallimna nitolbu. U meta qed ngħid jgħallimna nitolbu, mhux neċessarjament qed ngħid għax għallimna l-missierna. Qed ngħid illi f'dak kollu li jgħidulna l-Evanġelji fuq Ġesu huma lezzjoni mill-bidu sal-aħħar ta' x'jiġifieri li titlob. Għaliex li titlob mhijiex performazzjoni, mod ta' kif tagħmel xi ħaġa, mela issa oqgħod kubtejk u jirnexxielek titlob. Le, mhijiex mod ta' kif
titgħallem talba ġdida, għid din il-formula u taqla li trid, mhux hekk, le. Mhijiex teknika, issa qgħod fil-kwiet, tisma' xejn, għamel ftit background music, uqgħod tisma' l-qalbek tħabbat u tibda titlob. Le. Ġesu jgħallimna nitolbu fil-mod ta' kif kien jgħix. It-talba ta' Ġesu, tiftakru l-aħħar darba qedna it-taħbita tal-qalb tagħna tħabbat mat-taħbita tal-qalb ta' Alla. L-eżistenza tagħna hija mmexxija minn dan il-fluss li aħna neħtlu bih bit-talb, ċoe it-talb isaħħaħ dik ir-relazzjoni, jibni dik ir-relazzjoni, jagħmel mill-ħajja tagħna relazzjoni. Kif żewġ maħbubin dak kollu li jagħmluh għal xulxin u għalhekk anki x-xogħol jekk huwa sakrifiċċju u sakrifiċċju kbir, dak is-sakrifiċċju jsir ħelu għax inti tagħmlu biskop biex permezz ta' dik il-ħaġa inti tkompli tinbena f'dik ir-relazzjoni ma' dik il-persuna l-oħra. Kif fil-ħajja tagħna aħna nagħmlu dan il-mod, anki aħna kif nimxu ma' Alla. Dak kollu li nagħmlu, dak kollu li ngħidu, dak kollu għaliex Alla huwa l-imħabba tagħna u qed tiskopruh bħala l-imħabba tagħna, aħna nikbru f'din ir-relazzjoni u t-talb jagħmilna konxi li aħna deħlin f'dik ir-relazzjoni. It-talb għajjem fina nostalġija. Nostalġija għal-preżenza ta' Alla. Isna nafuh, imma ma nafux eżattament. Isna diġà doqnieh. Aħna meta nitkellmu minn nostalġija ħafna drabi noħduha minn att negattiv. U hemm dimensjonijiet ħżiena fin-nostalġija, kemm konna aħjar qabel meta konna. U nsibu li nfusna noħolmu f'affarijiet li fil-verità meta konna ngħixuhom ma kienux daqshekk sbieħ. Aħna ngħidu biex niċċajtonu kemm konna aħjar meta konna għar. Ma dakinhar ma kontx tgħidha jien lajs kemm hu sewwa kif jien għaliex għax ma kienx daqshekk ideali dik ir-realtà. Ma kienx daqshekk tajba dik ir-realtà, imma aħna nagħmlu minnha xi ħaġa għolja biex nikkonfrontaw mas-sitwazzjoni tagħna. U b'daqshekk xi nkunu ħadna, ngħixu f'dik in-nostalġija li ma ħadd wassal imkien. Imma hemm nostalġija tajba. X'inhi din in-nostalġija tajba? Hija x-xewqa li hemm f'kull qalb ta' bniedem tiegħi u tiegħek għal preżenza ta' Alla. Li jiena niftakar l-eġubijiet li għamel miegħi. Imma li fil-verità dawk l-eġubijiet li jagħmel miegħi qiegħed jagħmilhom fil-preżent issa llum u għalfejn biex b'dawk l-istess eġubijiet iwassalni fejn? Iwassalni għal għandu, iwassalni għal preżenza tiegħu. Imma dik il-preżenza tiegħu mhix xi ħaġa tal-futur, hija xi ħaġa li noħlomha f'mod sieħ iktar fil-futur għax diġà qiegħed induqha fil-preżent u qed naraf li qed induqha fil-preżent għax diġà xtarrejta, għax diġà għarafta x'imkien fl-istorja tiegħi, fil-mixja tiegħi għal għandu. Din hija n-nostalġija tal-preżenza ta' Alla fil-qalb tagħna. Xi ħaġa li aħna għandna bżonn kostantament nirriflettu fuqha, nixtiequha u t-talb x'jagħmel. It-talb ipoġġina f'sintonija ma' din in-nostalġija biex jiena naraf, imma kif ipoġġini f'sintonija it-talb. Ħafna drabi għandna nħossuna ma nafux nitolbu. Jiġu mumenti ta' ferħ.
Momenti ta' glorja jena ngħidulhom hekk, fejn jiena hekk qalbi mimlija nitlob grazzi mulej, u naħsbu li qegħdin nitolbu. Imma fil-verità, il-moment tal-verità, meta jiġi s-salib, fil-moment tal-prova, fil-moment tad-diffikultà, imbagħad jiġri li jiena kważi ma nibqa' naf xejn. Li f'mulej jenni. U nirrepeti mulej jenni. U dik il-ħlewwa kollha li nkunu bnejna u fejn marru? X'sar minnhom? Imma forsi dik il-mulej jenni li jaffrott ir-realtà tal-preżent tiegħek tiswa ħafna aktar minn kull formula li inti forsi taf bla għaliex għax qed tistqar xi ħaġa minn dak li jintint. Ħanieħdu xi eżempji mill-ħajja ta' Ġesu ta' kif jgħix it-talb, kif jgħix din ir-relazzjoni. L-ewwel mument hekk li nistgħu nifqu fuqu hekk kif naraw it-trasfigurazzjoni. Skużawni, il-magħmudija ta' Ġesu, speċjalment f'Luqa. Ġesu mhux sempliċement imur jitgħammed u waqt li jitlob jinżel l-Ispiritu Santu taħt forma ta' ħamiema u jinstema' leħen jgħid dan hu ibni l-għażiż li fih ħsibt il-għaxqa tiegħi. Ġesu jitlob u jinstema' leħen jgħid dan hu ibni l-għażiż li fih ħsibt il-għaxqa tiegħi. L-għażiż u li fih ħsibt l-għaxqa tiegħi. Ġesu qed narawh mgħannaq merfuh molli minn żewġ affarijiet, minn imħabba kbira u minn fiduċja totali. Għajduli intom liema persuna tista' timxi l-qudiem f'ħajjitha jekk din qatt ma għamlet esperjenza, qatt ma għarfet lilha nfisha bħala maħbuba u bħala fdata. Jekk aħna ma nkunux irċivejna anki mill-oħrajn dawk ta' madwarna, dik il-fiduċja li jiena f'dak mexxej. Jien ma nimxejx. Imma jekk ejja nagħmlu mod illi jien madwari dik il-fiduċja ma nsibha mkien. Dik il-fiduċja fl-oħrajn ma narajiex għal xi ċirkustanzi tal-ħajja dik li mħabba ma rċivejtiex. Fejn ħansiba dik is-saħħa? Fil-verità, dak li jgħod li dik il-fiduċja u dik li mħabba inti tarafha mhux fl-oħrajn, jalla l-ġejt tajjeb, jalla l-oħrajn iħallu li l-Alla juri dik il-fiduċja u l-imħabba anki permezz tagħhom lejk, imma aħna nafu li fil-ħajja li ngħixu sa kuljum għaliex il-bniedem mhuwiex perfett, mhux dejjem jiġri, mhux aħna biss ma nurux dan fil-konfront ta' ħadd ieħor imma ħadd ieħor lejna. U it-talb x'jagħmel? It-talb jippermettilek li inti tidħol fl-iktar punt interjuri tiegħek fil-kamra ta' ġewwa. U x'tagħmel? Issib dak il-post fejn issa għalik jista' jingħad dan id-diskors. Dan hu ibni l-għażiż. Int binti l-għażiża li fik jien insib il-għaxqa tiegħi. Li jien lilek inħobbok, li jien lilek nafdak. Hemmhekk inti trid issib dik is-saħħa. Hemmhekk inti tista' timxi l qudiem għax taraf li inti maħbuba minn Alla.
Hemmhekk inti taraf lilek innifsek bħala iddikjarata bħala iben u bħala bint. It-talb narawh bħala l-post tal-ħelsien. Aħna nitolbu ħafna biex neħilsu minn affarijiet, la daħħalniex fit-tiġrib ngħidu fil-missierna u nagħmlu sew. U neħilsu mulej jeħlisni minn hekk u eħlisni minn hekk. Eħlisni mid-batija, eħlisni mill-beżat, eħlisni minn dak li qed idejjaqni. Imma l-Ġesu naraw jitlob biex jeħles minn xi ħaġa oħra. Hekk fil-ħajja ta' Ġesu naraw li f'ċertu punt in-nies bdiet tfittxu ħafna. Bdew imorru wara aktar ma wara l-mirakli jmorru jiġru warajh jifittxuh u jkomplu jieħdu l-morda u Ġesu. U Ġesu jirtira jitlob. Jirtira mhux biex jaħrab min-nies. Jirtira biex isib il-preżenza ta' Alla fit-talb. Għalfejn? Għax Ġesu ma kienx qed jiġri wara l-fama. Il-fama x'tista' tagħmel? Hekk ħafna drabi jiġu momenti fil-ħajja tagħna fejn donnu kollu sejjer sew, u x'jista' jiġri meta aħna nibdew infittxu ir-rikonoxximent. Jibda jiġri li aħna qegħdin nikkreaw illużjoni. Nibda jiġri li aħna qegħdin ninqetew mir-realtà tagħna nfusna. Għax il-ħajja tagħna ssir ġirja waħda biex nagħmel, ġirja waħda biex niġi rikonoxxut. Ġesu jinqata' fit-talb insibu spazju fejn fih naħarbu mill-istorbju u hemmhekk m'għandniex għalfejn ikonna nilħqu l-aspettattiva ta' dak li jistennew minna l-oħrajn. Għax li kikun ħallu kultant b'intenzjoni tajba. Aktar ma tagħti, aktar jitolbu minnek. U il-mara miż-żewġa trid tilħaq l-aspettattivi ta' dak li jixtiequ minna min? Kulħadd. It-tfal, ir-raġel, il-ġenituri tar-raġel, il-ġenituri tagħha, dak li s-soċjetà tistenna minna. Ir-raġel l-istess, il-qassis l-istess. Jekk infittxu l-fama, infittxu li aħna niġu rikonoxxuti fuq dawn il-kategoriji kollha. Imma jekk aħna infittxu il-libertà li tippermettilna mbagħad naġixxu rispettivament lejn kulħadd. U f'dan l-ispazju li nistgħu insibuha, li Ġesu forsi kienu jobgħoduha x'kienu. Ma kellux bżonn ir-rikonoxximent tal-oħrajn, għax jekk taraf lilek innifsek maħbub u fdat minn Alla, qed taġixxi għal dik l-istess imħabba ta' Alla u mhux għal dak li jistennew minnek l-oħrajn. Għalhekk tista' tagħmel il-ġid b'mod liberu u mhux ikkondizzjonat minn dak li forsi ħadd ieħor qed jistenna minnek. Għax inti liberu. Lil Ġesu narawh jinġabar fit-talb qabel jagħmel xi għażla. Qabel għażel it-tnax l-Apostlu. Meta aħna jkollna xi ħaġa fuq moħħna jtaqqalna, kemm naħlu enerġiji naħsbu, nippruvaw nippjanaw, nippruvaw naraw kif ħandawlu l-affarijiet, kif ħanoħorġu minn dik is-sitwazzjoni, kif ħanaqtew għall-konsegwenzi ta' dak li nażlu. Ġesu le.
Ġesu baqa' mqejjem lejl sħiħ, ma mhux imħasseb mill-ħsibijiet, imma fit-talb. Għalfejn Ġesu baqa' mqejjem fit-talb biex jagħmel għażla. Għax it-talb jiftaħna l-verità ikbar mir-realtà li aħna qatt nistgħu nħarsu lejha. Meta jien irrid nagħmel għażla, nibdew inkejlu bil-kejl tagħna. U l-kejl tagħna mhuwiex daqshekk tajjeb għax aħna kollha maqtnin. U maqtnin mhux qiegħed ngħid bid-dnub ta' biss jiġifieri. Aħna maqtnin b'kollox, maqtnin bil-weġat li jirċevejna, b'dak il-weġat li dak kollu li jikkundizzjonana b'xi mod jew ieħor. B'dak kollu li ma jħallinix ingawdu minn dik il-libertà li itina Alla għax aħna wliedu. U għalhekk it-talb jippermetti li aħna nkunu nirrikonoxxu dik ir-realtà tal-preżenza ta' Alla. Issa fit-talb diffiċli ħafna biex nagħmlu distinzjoni bejn dak li ġej minna u dak li ġej minn Alla. Dan il-ħsieb ġej minn Alla jew ġej minni, qed inħammem jien jew hija ispirazzjoni. Imma aktar ma nitolbu, aktar ma nidħlu, aktar ma nidraw il-lingwaġġ tal-preżenza ta' Alla, aktar nkunu kapaċi niddixxernu narfu dak li hu ġej minnu. Ġesu jitlob qabel jistaqsi. Wara li Ġesu talab darba minnhom mar fejn id-dixxipli u għamilhom mistoqsija importanti ħafna. In-nies min jgħidu li jien? Aħna ħafna drabi meta immorru nitolbu naraw kif ħanamlu il-mistoqsija tajba biex nirċievu dak li qegħdin nitolbu. Imma forsi it-talb mhuwiex ma jiddependix minn kemm nirċievu dak li qegħdin nitolbu, imma minn kemm nagħmlu l-mistoqsija tajba biex narfu x'għandna nirċievu. It-talb jagħtina l-grazzja biex ma ntawlux. It-talb jagħtina l-grazzja li aħna npoġġu lilna nfusna fil-perspettiva tajba. ċoe, immaġina hemm xi ħadd qiegħed jitolbok. Għenni għax għandi, immaġinaw tifel għandu ħafna ħolm, irrid insifer, irrid nixtri karozza, irrid nagħmel hekk, irrid nagħmel ħaġa oħra. U fejn jiġi? Fejn il-ġenituri? Immaġinaw dak it-tifel isib xi ħadd minn ħares f'għajnejh u jgħidlu: Hemm inti kuntent, hemm inti ferħan. Ejwa, dik il-mistoqsija xi vera, forsi ħaddaħlu fi kriżi, forsi ħatifxlu. Ħaj, x'għandu x'jaqsam? Għalfejn? U forsi jaraf li hu verament mhux ferħan, u forsi jaraf li dik il-ġiri kollu minn ħaġa għall-oħra biex nagħmel hekk u nagħmel hekk. Għaliex xi qed infittex. Qed infittex li nkun ferħan. Imma forsi li jien nkun ferħan mhuwiex fli nagħmel hekk jew hekk, imma minn xi ħaġa ikbar minn hekk. Minn stat li jien nkun fih. Minn relazzjoni li ġejt maħluqa għalija li bil-mod nikber fija. Iva, il-mistoqsija tajba li daħalna fi kriżi. Imma xi kriżi? Dik il-kriżi neċessarja biex jiena nimxi u nikber f'dik il-verità, f'dik ir-realtà li aktar ma nikber fija, aktar iva nsir naf li l-nifsi. Imma għaliex, mhux biex insir naf li l-nifsi, biex insir naf, allura biex inħobb lill-Alla. U aktar ma nħobb lill-Alla, inħobb lill-oħrajn. U l-aħħar punt, it-talb li għandna jpoġġina fil-verità. Il-Vanġelu tal-ħadd li għadda.
Ġesu jitlob u waqt li jitlob jitrasfigura ruħu. Ġesu qed juri verament dak li hu divin. Aħna ħafna drabi b'intenzjoni tajba, aħseb wara kieku jkollna intenzjoni ħażina, b'intenzjoni tajba nispiċċaw nilbsu ħafna maskli. Il-ġenituri tagħna, imma eżempju, imma napplika jixtiequ li t-tifel ikun bravu ma qudiem il-ġenituri jilbes il-maskla tal-bravu. Imbagħad il-Knisja rridu nkunu b'ċertu mod, mela nilbsu l-maskla ta' ċertu mod, ma l-ħbieb jixtiequna mod ieħor, allura nilbsu maskla oħra. Il-ġirien jippretendu li aħna nkunu ċertu modu biex nuru aħna kemm aħna tajbin, ma l-ġirien nilbsu maskla oħra. U ninsew minn aħna. Imma x'inti maħbub, inti fdat. Inti ma tridx tibża tħalli li fit-talb taraf lilek innifsek kif għadna kif qedna għal dak li jint għax qed taraf il-preżenza ta' Alla u għad-dawl tiegħu taraf dak li jint ma tibżax. Tinża il-maskli tiegħek. Aktar ma tidħol f'relazzjoni fit-talb ma' Alla, aktar tgħix mingħajr dawk il-maskli għax ma jistax jiddi wiċċek bħal ta' Ġesu jekk ikun motti b'xi maskla. U wiċċek ġi maħluq biex jiddi bl-istess dawl ta' Kristu għax int maħluq ix-xbija tiegħu. Għalhekk ejjew impoġġu kollox quddiem il-mulej u nitolbuh li inkomplu nagħmlu minn ħajjitna talba waħda, supplika u talba ta' tifħir. Talba ta' tifħir f'dak kollu li nkunu għaddejjin minnu. Ħalli fl-imħabba tiegħu inkomplu nimbnew u nibnu il-dawk ta' madwarna billi b'dak kollu li nagħmlu ngħidu naħsbu nindikaw lilu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.